B'ħidma konġunta bejn l-Università ta' Malta u l-Ministeru tal-Edukazzjoni ġie ppreżentat glossarju bilingwi ta' termini tal-matematika għat-tfal li qegħdin fi snin bikrin u tal-primarja. Hawn Malta fit-tagħlim tal-matematika jintużaw il-Malti u l-Ingliż u bekk dan id-dokument li fih 650 kelma biż-żewġ lingwi jinqasam fi 3 sezzjonijiet, dawk tan-numri, il-forom u l-kejl. L-ewlieni ta' dan id-dokument huwa li l-għalliema u l-istudenti ikollhom ammont ta' kliem adattat marbut mal-matematika li jgħinhom jifhmu aktar is-suġġett. Għan ieħor huwa li bejn il-klassijiet ikun hemm konsistenza, jiġifieri li kull student jibda juża l-istess kliem li jinsab f'dan il-glossarju. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima f'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-iskola primarja ta' Pembroke. One News kellem mal-professur tal-matematika Mary Therese Farrugia fejn spjegat li dan il-glossarju huwa ta' importanza kbira e kif il-bilingwiżmu jintuża wkoll fil-lingwa ta' dan is-suġġett. Aħna nafu li fil-klassijiet tagħna it-tagħlim tal-matematika isir sew bil-Malti u sew bl-Ingliż, hemm min juża ħafna iktar Ingliż, hemm min juża lingwi indaqs, kull kuntest huwa differenti, ma nafu żgur li ż-żewġ lingwi jintużaw. Allura l-għan ta' dan id-dokument huwa li jservi bħala risorsa pedagogika għax fih il-kliem tal-matematika sew bl-Ingliż u anki bil-Malti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tenna li termini bħal dawn żgur se jkomplu jgħinu lill-istudenti jilqu l-aspettattivi tagħhom e kif l-edukazzjoni hija xi ħaġa ħajja u dejjem tevolvi. Rridu nagħtu aktar għodda lill-edukaturi tagħna, aktar għodda anke lill-istudenti tagħna sabiex permezz tagħhom l-aspett ta' pedagoġija marbut mat-tagħlim tal-matematika ikun wieħed aktar sħiħ, aktar komplet li jirrifletti il-mod kif qed tevolvi s-soċjetà Maltija u allura jkollna l-għodda kollha neċessarji sabiex l-istudenti tagħna jilħqu dak li huwa l-iżvilupp sħiħ tagħhom u anke l-potenzjal sħiħ tagħhom.